Għatfadal ħafna x-nisimaw dwar l-applikazzjoni ta' deputat Tony Bezzina f'żona barra mill-iżvilupp. Dikjerazzjoni li għamela il-Prim Ministru Joseph Muscat meta firrabatu wkoll immarka l-ipokrezija politika ta' partit li jipprotesta kontra żvilupp Audizzett, iżda mbagħad jaġixxi mod ieħor. Ara ħadd ieħor applika u ddeċida li hawn is-ferriet jagħmel villa Audizzett fil-waqt li lilkom kien jgħidilkom li Audizzett hi Audizzett. Applika u ddeċida illi fl-istess ħin illi u l-kap tiegħu rridu iqarqu u jikdbu lin-nies dwar il-kwistjonijiet tal-ambjent jitfgħu applikazzjoni li fadlilna ħafna x'nisimgħu dwarha. Joseph Muscat kienet jitkellem fl-istess jum li fih il-gazzetta kulħadd żvelat li Tony Bezzina kellu ftehim ċar li jew jixtri biex jibni jew ma jixtri xejn. Fil-fatt kien ħallas depożitu ta' 30,000 euro b'270,000 euro kien les li jħallasom jekk hemm il-darba ikollu permess għal żvilupp f'Audizzett. Kien għax inqabad Tony Bezzina li rtira l-applikazzjoni li kien daħal fuq martu. Iżda l-appelli għar-riżenji tiegħu ma naqsux. Vuċijiet indipendenti mill-qasam ambjentali u saħansitra qrib il-Partit Nazzjonalista tkellmu ċar. Uħud qalu li għandu jkun Simon Busutti li jieħu passi jekk Bezzina ma jagħmilx dan. U l-kap tal-oppożizzjoni ngħidlu li qatt jiddispjaċih bl-appoġġ inkundizzjonat li qed jagħti lill-Perit Bezzina għaliex il-sitwazzjoni tal-Perit Bezzina hija insostenibbli politikament. Insostenibbli.